Senjuri, nsellimkom u nil-akom għal-program flusek. Illum ser niddedikaw -il il-program sabiex niddiskutu rizultati finanzjarji tal-Bank of Valletta PLC. Għanaddu sabiex nil-għaw il missida u l-lini ta' nasur Kenneth Farrugia, kap-ezekutif tal-Bank of Valletta. Kenneth, nsellim l-ekun ekal program Unsellim l lit l l l dan il-program. Kenit, għadhom kif ħabbartu il-rizultati finanzjari, il-Banko Valletta, ħabbar profit għabel taxxa ta' 251.6 miljon euro għas-sena 2023, komparat ma' 152 miljon euro meta teskludi il-pagament ta' dej li għumar għas-sena 2022. ċkienu l-fatturi ewlenin għal dan il-rizultat? Fil-fat -e ta' kif tajib ħabbarna rizultati għas-sena li għal il-31 ta' diċembru ta' s-sena 2023. Profitti b meta meta ta' għiħet jikkumpara għanka ma' profitti ta' s-sena ta' għabel. Kienem diversi fatturi li waslu għal dawn il-rizultati. E, primarjament l, -l andament tar-rati tal interessi li b'dew fl-axħar kwart ta' 22 u komplew matu li 23. Fejn dawk iz-zidiet fl-interessi ħallu pat pozittif fuq il-bank, fuq il-depositi li kollu l-bank ma l-bank ċentrali, pero u koll fuq il-likwidita li l-bank u kollu li ħaddem um, fis s kapitali. Fejn minn ħabba il trajettorja tal-interessi blina um, narra u numru ta um, bonds maħruġa minn kem għvernijiet barranin kif u koll kumpanijie li l-bank jistaj partħeċipa u fil fatt parteċipa fjom. Kenna u koll tkabbir fil-self, fil-kamp ta' self, partikolarment fil-kamp ta' self kem tal l-kommerċ, iġifiri fil-kamp ta' n-negozju, kif u koll fil-kamp personali. Iġifiri fejtħol il-self li natu day to day requirements li kollom il-klienti ta' għana, pero u koll fil-self għad-djar. Kem le għal dar, jew forsi t-tini dar għal dak li iġti juża dak l-investiment biex iġġenera tħul minnu. Mekken nat kabbir tal-fuq min 500 miljon fil-self li l-bank ta' u f'dawn iż-żewġ fejn rajna il-portafol tas self tal-bank jilħa ftit inqas minn 6.3 biljun euro u allura dan ikkontribwixxa wkoll biex iġġenera dak li n net interest income. Jiġifieri idħul li l-bank mill-attivitajiet tan-negozju ta' self. Kenna u l-impatt u kol t marġinali fil-kamp li l-net fient commission income, li huwa dħul li l-bank daħħal mill-attivitajiet l-oħrajn kollha li mhumiex self. Iġifieri l-kamp tal-brokerage meta klienti klijenti jkunu jridu jixtru investimenti fi skemi ta' investiment kollettiv jew inkella f'bonds jew fi Il-kamp tal-cards, kemm id-debit cards, kif ukoll il-credit cards, -cards meta -da daw jintużaw fil-ħwienet tal-klijenti -tal l-oħrajn ukoll tagħna tan-negozji. U kampijiet oħrajn fejn il-banki il daħħal fiż għas servizzi li qed joffri. Mm -hmm. mm -hmm. Ta' min forsi ukoll sem -mi li semmi li l-bank għandu interess ukoll fil-kamp tal-assikurazzjoni, fejn emmek għanna zewċ associate investments fil-Mafre, valletta -si mm -hmm. Life Assurance, u kol fil-Mafre, il -si General Insurance Company, mm -hmm. l-bank għandu senfija u kol, fejn emmek rajna tkabbir u kol fil-profitti ta' dawni zewċ kumpaniji u il-bank minħabba l-azzjonarijat li għandu i-benefika u kol fejn il-tħul minn dawni zewċ kumpaniji l-11 -ha miljon mm -hmm. euro. Dak kien primarjament l-erjas principali minn fejn il-bank il-reġistra jitkabbirti <mimitrofie> il mm -hmm. Semmejt it-tul tal-bank li reġistra zita għawija kifat fin partikolarment finnet interest income. Um, għacċennajt li mħabbarrati tal-interessi, issa iktar ma morru fil-futur, xħet tip il-bank dwar dan, specialment appik li forsi jinżlu jinzlu rati tal-interess? Eħe, kien hemm numru ta' indikaturi li għet juru li rati tal-interessi fil-xur li ġajjien għandhom jibdew reversing the trend, ġefiri li jibdew jinżlu l-isfel mill level li rajna f'daw l-axarit najt sena u nofs u għallura l-bank jemmek kien għetjara li l likwidi li għandu jibda jill-lokja għal-periodi jitwal, muxa għal-likwida bil-rati kurrenti biex bekk ma jkunxem l impatt li meta jinzlu l-interessi, ovvjament l-interess li l banki daħħal min daw il depoziti jinżel mal andament tal-interessi tal f'dak izmin. Jiddependa għafna fatturi um, marbut ma direzjoni direzzjoni tal-interessi, uh, primarjament il-tensjoni jidġio politiċi, li jistgħu ħallu fuq is-supply chain, jiġifieri meta jkun hemm dawn it-tensjonijiet ġeopolitiċi, ħafna drabi jkun hemm diffikultajiet kbar biex il-prodott jasal fejn ikun ordnat. U dak id dewmin wassal għal spiżi iktar għoljin u allura l-inflazzjoni tal fuq u allura normalment il-Bank ċentrali jollu l-interessi biex jippruvaw jimmitigaw l-inflazzjoni. Jider però l-inflazzjoni l riesq għal-lejn level li normali ta' 2-3% wal-ura l-expectation huwa li ma' jkunx mal-fejn nizommu irrati tal-interessi fil-level li rajna u l laħħar u nofs u possibilment fil tielet kwarta din il-sena nibdew naraw l-interessi jibdew jinżlu iktar l-isfel. Għacċennajt għalli hu tajjina forsi ktar fiddet tal-ċandament i-reġistra l-bank fis settur marrufa bħala retail u wealth management u fis ta settur tan negozju fl 2023 Għana fis settur tal-negozju kifat qabel kena self-record li tajna li diversi eh, operatori f-diversi setturi ekonomici. Ritnajt il kuntest ekonomiku Malta huwa daċħi differenti minn dak li normalment naraw fajlend ekonomiz iġviri gżegjer bħal pajisna. Fej, normalment l ajlend ekonomi ikollok wieħed jew setturi li kontribu għad kabbir ekonomiku. Aw Malta rritnajt fda l-akħar 50 sena il-gverni differenti zviluppaw setturi ekonomiċi differenti li l-lum għet jikontribu għad kabbir ekonomiku. Ġifri feqqa bel-kenna dipendenza għawija fuq niftakar fil-manifattura u turizmu. Illum għanna diversi setturi uħrajn s settur tal-avjazzjoni, settur marittimu il-settur tal-gaming, il-settur finanzjarju. U mm għalura -hmm. kellek dawn il-setturi ekonomiċi differenti li għet jikontribuċxu għat kabbir ekonomiku. U l-bank jemmek, minħabba l-pozizjoni li għandu fissu, jgħat il-support għal daw l-operaturi li konnum pjanijed biex jikabbru l-operat taħħom u l-bank ja għom me jemmek self flintu f'dan il-rigward il il u kemmek jenna tkabbir ta' ftitin minn min 9% -min overall Jekkum bata u jħeda ħares li l-kamp tal-personali, emmek unem il-self personali, u sena li għaddit il-bank kellu prodott interessanti ħafna, partikolarment għal dawk il-klienti li rridu minn dak li fuel driven engines, ġveri combustion driven engines, għal electric vehicles, fejk prodott prodotta self għal 10 snin minna għarib dan teressi u emmek malura domanda għawija Mm -hmm. li s-self personali kibber kiber minn sena sena fil 23% u l-kamp li, li importanti u koll l-kamp għal minir ir l-ewel dar jew kifat qabel um, dar bħal investiment fejn emmek u kolb naraw tkabbir minn sena għal-sena ta' ftit inqas minn 8%. Dawn kienu l-attivitajiet primarjament fil-qasam tal-kummerċ, -tal tal-negozju, kif u fil-qasam tal-retail. Mm -hmm. Forsi ta' minn u għedisemme u kol li rajna minn sena għal-sena sosten fit kabbir ta' nis

però, per esempio, per pagare anche il cappuccino. Il negozi di oggi hanno il facilità di accettare questo tipo di pagamenti. e per esempio, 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 per Naħseb il il-klient qed japprezza il-konvenjenza li m'għandux għal fejuq timur jiġbed mill-ATM biex ħallas għall-affarijiet ilha għaliex għandek il-kumdita li issa tħallas bil-mobile jew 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 anke bl jew bil-card jekk trid. uftit fuq l-ispejjeż issa l-ispejjeż totali tal-bank fl-2023 fil-mija meta qabla mas-senata qabel Tistat elaboraftiċ wassal għal-dan? Il-bank l-ewel net uwa fil-service industry, ġifiri joffri prodotti u servizzi l-klienti tiju, U għallura il-kapital uman uwa importanta ħafna l operaturi bħanna li opera f'dawn il-settur. Il-bank kompla jinvesti ħafna fil-settur tal-risorsi umani tiju, biex jassigura li il-salari tal-impiegati tiegħu ma kompetittivi ma s-suq mhux biss biex iżżomm it-talent li għandu imma biex jattira anka talent U rritnajt talenti ġodda li tradizjonalment il-banek ma konux impjegaw. Ġifiri l-lum għet data scientists, għet nies li huma esperti fi social media, li dawn mumiex tradizjonalment il-rizorsi li il-bank kien ifittex, pero dan jidini għal-evoluzzjoni teknoloġika li qed titlop li kunaw dawn il-tip ta' rizorsi fil-bank. Kifu kol l nsostnu l-investimenti ta' għana fil-kamp digitali, parti minn dik l spisa marri tal investiment fil-kamp teknoloġiku fejn is-sena li għaddiet introduċejna pereżempju pjattaforma biex il-klient mill-kum di ta' daru ikun jista' jaġġorna il records tiegħu, l-informazzjoni tiegħu, jew japplowdja d-dokumentazzjoni l-ID card tiegħu, pereżempju, jew il-kontijiet tad-dawl biex evidenzja residential address mill-kum ta' minna armaj kollu għalċe. U għom id-darruħu, jmur ġoferra u għot jistenna sa' sabiex, ovvijament, juhdu. Dawnu ma l-investimenti primarjament li għamilna s-senarija d-diet li għasu għal-degżid ta' f-tittin as-minna 100% għispejest għal-bank. Mista' s-sija teknika, il-bank ir-reġistrarila l taxħar punt 5 miljon euro f-termini ta' telf ta' kreditu mistenni net fl-2023 forsi spiega f-termini sempliċi xie kien dan. Ara, ftit qabel tkellimna, ftit qabel kellimna fuq il-self. Il-bank fil-waqt li ovvjament jgħatemmek biex jassisti l-negozju l-klienti personali biex jiffinanzjalom il-proġetti u l-inizjativi taħħom, il-bank huwa marbutu kol b-mot regolatorju fuq il kwalità tas-self li joffri. <m> -hmm> u naturalment, il-self li l-bank il joffri li jikun fuq medda ta' snin, ikun għetisegwih kol jum biex jassigura li termini marbut ma' il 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 dak il-self, iġvri <m> li -hmm> l-pagamenti marbut ma' dak il-self, qed b mod ordinarju. Jek dak il-pagament mux għal xi raġuni għuħra, għu xie n-negozju jkun serħazin, għu xie il klient għandu diffikultajiet, il-bank jriti jipprovdi għal dak il-self. U dak il-provediment jimpatta il-rizultati tal-bank meta jħabbaru. Okay. Mm -hmm. Likewise, jekk il-bank ikun ipprov dal self li ma jkunx sejjer tajjeb f'dak il-moment, però il-negozju jirkupra, il-bank mbagħad jerġa' inneħħi okay. -da dak il-provediment mir-riżultati tiegħu. U dawn huma l-iżbalzi li jkun hemm fil-dak li nsejħu impairments fir-riżultati tal-bank. Din is-sena nkunu għamilna provvedimenti kemm meta nkunu qed nassessjaw il-portafol tal-bank, kif ukoll ikun hemm provvedimenti partikolari għal silf partikolari l bank ikun qed jesperjenza kem jekku konser tajjeb, kif u kollek konser e b-mod negativ. Grazie, għan għamlu għafqa għasira. Għan għamlu minuti i manna.